Aħna, Mr. Speaker, se nibqgħu nkunu il-vuċi tal-poplu, se nkomplu nimbuttaw bl-idejat tagħna u se nkomplu nimbuttaw il-bidla b'viżjoni għaliex dak li qed titlobna Malta tagħna illum. Kien dan il-messaġġ b'saħħtu li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg fil-Parlament. Bernard Gregg fetaħ id-diskors tiegħu billi fakkar kif dawn is-sentejn ta' Roberta Vela bħala Prim Ministru kienu sentejn ta' konfużjoni. Fakkar kif f'9 snin ta' Gvern Laburista smajna u għadna qed nisimgħu bi-skandlu wara l-ieħor li l-maġġor parti tagħhom jinvolvu l-infiq bla doċċ u l-ħela ta' flus il-poplu. Matul id-diskors tiegħu Bernard Gregg wassal appell ta' għaqda lill-membri kollha tal-Parlament fejn appellalhom biex jgħidulu lill-Prim Ministru li dak li qed jagħmlu huwa ħażin għaliex qed jitkissru l-istituzzjonijiet. Bernard Gregg tkellem ukoll dwar il-pandemija u l-miżuri tagħha fejn issa ħareġ biċċar li n-nies indunat li l-Gvern kienet jiżbalja u kellu raġun il-Partit Nazzjonalista. Tema oħra li Bernard Gregg tkellem dwarha kienet l-Air Malta u tkeċċijiet ta' nofs il-ħaddiema fejn saħaq li fil-waqt li tal-Gvern Laburista komdi u ma jħossux il-weġġat, il-Partit Nazzjonalista ma jistax ma jitkellimx għaliex 400 persuna li tkeċċew mill-Air Malta ser jitilfu x-xogħol li tant kien għall-qalbhom. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar f'diversi stanzi fejn il-Gvern għamel dak li proponiet l-Oppożizzjoni anke war li maqdar dak li ippropona l-Partit Nazzjonalista. Bernard Gregg tkellem ukoll dwar l-abbozz ta' liġi li resaq il-Partit Nazzjonalista li indirizza l-konklużjonijiet tal-inkjesta pubblika fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia